Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Jena Father Ruben Gawċi li l-lum flimkien ma'kom jew nfaħru l-mulej għalla tagħna tal-imħabba kbira tiegħu u l-Missier li tant iħobbna b'imħabba bla kundizzjoni u għalhekk jew nfaħruh għall-paċenzja kbira tiegħu illi hu għandu magħna ma' kull wieħed waħda minna. U biex nitlu anka f'din l-ispiritu ta' talb u narfu l-preżenza ta' Alla, u narfu wkoll il-bżonn li aħna għandna illi il-mulej jaħfirna, illi jenna npoġġu il-ħajja tagħna f'posta. Kemm fl-affarijiet iż-żgħar, kemm fl-affarijiet il-kbar, għalhekk ejjew narfu n-qasijiet tagħna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dimirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirlna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, qawwa ta' min jittama fik, ieqaf magħna li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tinietra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, mhux li kontu tieħdu ftit paċenzja bil-bluqa tiegħi. Naf iva li tieħdu paċenzja bija. Jiena għajjur għalikom bl-istess sejra ta' Alla, għax jiena għarrastkom lill-arus wieħed, bħalli kieku kontu xebba safja biex iressaqkom quddiem Kristu. Jiena nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femietkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa tagħhom fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi xandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnielkom aħna, jew tieħdu spiritu ieħor barra dak li ħadtu, jew xi evanġelju ieħor barra dak li lqajtu, intom kontu tistabru bih. Naħseb li jien minix inqas minn dawn l-apostli kbar. Jekk jien ma nqalax fil-kliem, ninqala fil-erf, dan aħna wrejniehulkom bid-der b'kull mod u quddiem kulħadd. Jaqgħu għamilx id-dnub meta jien iċċekkent lili nnifsi biex intom tolew. Meta ħabbartilkom l-Evanġelju ta' Alla b'xejn. Neżżajt il-knejjes l-oħra billi ħadd minn għandhom l-għajxin tiegħi biex naqdi lilkom u meta ġejt għandkom u ġejt fil-bżonn ma dejjaqt lil ħadd. Għal-ħtiġijiet tiegħi ħasbu fuq li ħasbu. L-aħwa li ġew mill-Maċedonja. F'kollox ġibt ruħi b'mod li ma nkunx ta' pis għalikom u hekk neqpa' nġib ruħi. Fuq il-verità ta' Kristu li hemm fija, din hi r-raġuni għall-ftaħir tiegħi. Ma joħodili ħadd fl-inħawi tal-Akajja. Għaliex? Għax ma nħobbkomx, Alla jaf li jien inħobbkom. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħaj lil Alla. Is-sewwa u l-ħaq emili dejk mulej. Flimkien, is-sewwa u l-ħaq emili dejk mulej. Inrot ħaj lil mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Flimkien,
is-sewwa u l-ħaq Emil Lidejk Mulej. Kollu ġmielu kobor Emil il-Mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-Mulej. Flimkien, is-sewwa u l-ħaq Emil Lidejk Mulej. Is-sewwa u l-ħaq Emil Lidejk ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu, imwettqa għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Flimkien, is-sewwa u l-ħaq Emil Lidejk Mulej. Irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li tad-dottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu iktar jinstemaw. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela jitolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta d-dixxipli kienu jħarsu lejn Ġesu, kienu jaraw f'Ġesu bniedem speċjali, bniedem li kien qed jgħix il-ħajja tiegħu b'mod sħiħ. Kien bniedem li qalbu kienet ħelwa, kien bniedem umli, kien bniedem għaref illi fl-erf tiegħu kien tant qrib in-nies, kien jispjega tant ħwejjeġ profondi fl-istess ħin b'mod sempliċi u li minn għandu qalbu miftuħ u minn għandu moħħu miftuħ jilqaħħom, jaċċettom u jinġibet lejh. Raw li f'Ġesu bħala persuna li kellu relazzjoni speċjali ma' Alla illi hu kien jarfu bħala missieru. U għalhekk inġibdu lejh u qalulu għallimna nitolbu. Aħna nixtiequ li ir-relazzjoni tagħna tkun ukoll bħalma tiegħek. U allura Ġesu propju iktar milli xi formula maġika illi kif tgħidha kelma b'kelma għax inkella ma jiġix xi effett. Imma Ġesu qasam magħhom din l-esperjenza tiegħu ta' Alla l-Missier illi hu fis-smawiet u li lilu inqazzu għax bekk inkunu qegħdin narfu l-identità tagħna wkoll. Aħna għandna ħafna identitajiet, ħanejdu hekk. Aħna konsumaturi, aħna hemm min huwa ġenitur, hemm min huwa student, hemm min ħana l-koll ċittadini f'pajjiżna. Allura jistennew minna modi differenti. Bħala konsumatur jistennew minna li nonfqu flus. Bħala ċittadini jistennew minna li nkunu responsabbli u nobdu l-liġijiet. Ma tajjeb illi niftakru illi apparti dawn
l-identitajiet kollha, hemm identità speċjali li inti u jiena aħna wlied Alla l-Missieħ. U dan hu li huwa l-iktar importanti illi narfu li l-Alla l-Missieħ tagħna. U għalhekk għax narfuh, inħobbuh u nħobbuh b'qalbna kollha, b'ruħna kollha. Nqadsu l-isem tiegħu mhux bil-kliem jew kellha waqt il-quddiesa biss, imma fl-għemil, fil-ħsieb tagħna. Hekk f'meta jkollna hekk fir-relazzjoni ta' bejnietna, kemm fil-momenti sbieħ, imma wkoll fil-momenti diffiċli, mod speċjali meta niġu wkoll biex naħfru. Hekk bħalma smajna matul dil-ġimgħa kollha l-Vanġelu illi ifakkarna u jurina li l-aħjar mod kif nistgħu ngħixu huwa meta aħna naħfru, meta aħna infiequ u nitolbu lill-Alla jaħfrilna. Meta narfu lill-Alla li tant li kontinwament jieħu paċenzja bina. Meta aħna nersqu għall-maħfra u narfu li mulej inti jieħu tant paċenzja bija. Mela mbagħad b'dil paċenzja illi aħna nirċievu, aħna wkoll jalla ngħixuha bejnietna. Jalla ngħixuha man-natura fiha nfisha. Jalla ngħixuha magħna nfusna. Illi aħna mhux niġġudikaw lil nfusna u ngħidu kemm jien tajjeb jew kellha kemm jien ħażin, imma li naraf l-imħabba tal-Alla u nkun maħbub, li nesperjenza dik l-imħabba. Għalhekk ejjew l-aħwa inkomplu nimxu f'dan il-vjaġġ. F'dan il-vjaġġ li narfu din l-imħabba tal-Alla l-Missieħ u kull meta nitolbu din it-talba ejjew nixtarruha, ejjew niggustawha, ejjew propju nħallu lil nfusna nomu hekk fl-imħabba u fi żbuħija tat-talba illi għallimna Ġesu. Ejjew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla l-Missieħ ukoll isperati minn kelma tal-mulej, tolbuk mulej għall-Knisja kollha, għall-imamdin kollha, għall-Papa, għall-isqfijiet tagħna, għas-saċerdoti, reliġjużi, kull min jaqdi fil-Knisja, sabiex kontinwament inkomplu narfu l-imħabba tiegħek ta' Missieħ, imħabba bla kondizzjoni. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej sabiex narfu is-saltna tiegħek f'din l-art. Hekk sabiex aħna wkoll anke bl-interċessjoni ta' San Fisher u San Thomas More li llum ukoll qegħdin niċċelebraw il-festa tagħhom, aħna b'imħabba lejn Alla u b'imħabba lejn pajjiżna nkunu responsabbli f'kull emil u kliem tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej ħalli nkomplu nafdaw fik, fli inti tipprovdilna l-ħobża tagħna ta' kuljum. Mulej ħalli inħobbu l-ambjent ta' madwarna, nirrispettaw in-natura li ngħixu fiha. Ħalli bekk inkomplu nilqgħu dak il-natura wkoll tipprovdilna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Hekk nixtieq nitolbok mulej għal dawk illi tant qed iħossuha diffiċli illi jaħfru mill-qalb. Inti taf mulej li mhijiex faċli li nagħmlu dan, imma bil-grazzja tiegħek, bil-paċenzja tiegħek magħna, bli narfu li aħna jkollu jridu nfiequ biex inkomplu ngħixu ta' bnedmin illi fina jkun hemm il-ferħ. Mulej irsqhomlok quddiemek ħalli huma wkoll jaħfru mill-qalb. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-ewwieħ tal-mejtin kollha sabiex taħfilhom in-nuqqasijiet tagħhom, l-effett ta' dnubiet tagħhom u tilqaħħom fil-għajna ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Issa fiskiet ta' qalbek, ressa it-talba tiegħek ukoll. Ilqa' mulej it-talb tagħna, aħna intu mulej taf dak li aħna għaddejjin minnu, għalhekk kabbar fina l-fidi biex narfu nafdawk iktar u fuq kollox li nafdaw il-grazzja tiegħek
f'kull moment tal-ħajja tagħna. U dan nitolbulek Missieħ bi Kristus Sidna. Amen. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Il-għamlaj minn sagrifiċċju għad nifħiru glorja ta' ismu, uħti ġaġġiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin noffrulek, int tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġeddidna, sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inradulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tatina il-grazzja biex minn qalbna inradulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma l-inna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristus Sidna u għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġeli u bil-ferħ nfaħruk u ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku koll għajlik laħaj l-kalċi, reġa raddi l-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan u il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U radulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu
li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar malej fil-Knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mas-saċerdoti reliġjużi u lajċi kollha. Malej ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar malej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni imqazza Alla Maħija u San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek, Alla missi li tista' kollox, fl-imkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew sa nitolbu t-talba bil-qalb, it-talba li għadna wkoll kemm smajna fil-Vanġelu, ejjew nitolbuha iktar bil-qalb. U anke matul dil-ġurnata nsibu okkażjonijiet fejn anke nlistnu il-kliem ta' din it-talba anke kelma ma jimpurtax li ngustaw is-sabiħ u l-Ispiritu sabiħ il-mulej tagħna u qasam magħna. Ejjew issa nitolbu flimkien missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna d-dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna il qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-midġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. Mulej tħares lejn id-dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatiha sliem u l-għaqda illi inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik għamel li nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jbeħikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat-tab tagħna eħlesenna u qafmana glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-ewwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fl-ewwel misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħmet fix-xmara Ġordana. Missierna li inti fis-sma wiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija malejmiek imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfirna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw it-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-eweħ kollha speċjalment il-dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti f'ismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfirna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw ir-raba' misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu idbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti f'ismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlab għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna li kollha speċjalment il-dawk kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kontemplaw u nkonsidraw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajda. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om taħnina, ħajja ħlewa tama tagħna. Slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turfnati u li teva.
Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistier ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapa lina. Imqazza Alla. Itlapa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlapa lina. Om ta' Kristu. Itlapa lina. Om il-Knisja. Itlapa lina. Om tal-ħnina. Itlapa lina. Om tal-grazzi ta' Alla. Itlapa lina. Om muxebba. Itlapa lina. Om it-tama. Itlapa lina. Om li żjed safja. Itlapa lina. Om li żjed nadifa. Itlapa lina. Om bla teba. Itlapa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlapa lina. Om tal-aġeb. Itlapa lina. Om tal-parir tajjeb. Itlapa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlapa lina. Om ta' min salvana. Itlapa lina. Xebba kollok għaqal. Itlapa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlapa lina. Xebba li tistħoq kull foħija. Itlapa lina. Xebba kollok seta. Itlapa lina. Xebba kollok ħanina. Itlapa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlapa lina. Mera tal-qdisija. Itlapa lina. Tron tal-erf. Itlapa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlapa lina. Amar tal-Ispiritu Santu. Itlapa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlapa lina. Amara ta' kull tjiba. Itlapa lina. Warda mistika. Itlapa lina. Torri ta' David. Itlapa lina. Torri ta' Lavorju. Itlapa lina. Dar ta' Deb. Itlapa lina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlapa lina. Bib ta' sema. Itlapa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlapa lina. Saħħa tal-morda. Itlapa lina. Ken tal-midinbin. Itlapa lina. Faraġ tal-imniktin. Itlapa lina. Faraġ tal-migranti. Itlapa lina. Għajnuna tal-insara. Itlapa lina. Sultana tal-anġli. Itlapa lina. Sultana tal-patriarki. Itlapa lina. Sultana tal-profeti. Itlapa lina. Sultana tal-apostli. Itlapa lina. Sultana tal-martri. Itlapa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlapa lina. Sultana tal-verġini. Itlapa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlapa lina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlapa lina. Sultana imtella s-sema. Itlapa lina. Sultana tal-Riżarju Mqaddes. Itlapa lina. Sultana tal-familja. Itlapa lina. Sultana tal-paċi. Itlapa lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għat l-inna għaddija tijak, mula Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba li San Mikiel. San Mikiel Arkanġelu itlob għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen.
Talba li San Giusepp, slima lik ħaris tal-Fedej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek, Alla fdalek li libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li inqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbijek Alla, imbijek l-isem imqaddes tiegħu, imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbijek l-isem ta' Ġesu, imbijeka il-qalb imqazza tiegħu, imbijek id-dem għażiż tiegħu, imbijek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbijeka il-kbira Alla Marja Santissima, imbijek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbijek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbijek l-isem ta' Marija Verġini u imbijek San Giusepp, arus kastissimu tagħha, imbijek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.